Kien ma' Andreana, Melanie, Vince, Vini u għanna wkoll lil Carlos li kollha dimana. Illum m'għandi xi ħaġa l-ismijietek, forsi kollok il-lapsus. Lapsus seħex, tant ikunaw mistidni fil-programm, tant qed naraw nies. Naħfru ilek. Ikolli ngħidilkom hekk l-Andreana kif tarawha minn hawn u ftit żmien ieħor. Għandkom xi xewqa hekk għall-Andreana? Carlos. Mlija bil-liri. Għax oħtok hu. Mela, ħanajlek. Efem, naħseb sejra tajba, naħseb issa qed settiljat u għadaq qed tibni nixtieq li tasal u tibnija d-dar ta' bħalissa. Ma nafx li nispera li tibqa' kuntenta kif inhi bħalissa u nimmaġina ħajkollha li nimmaġina nenviżiġja jkollha ħafna iktar tatis u klieb milli għandha llum. Santwarju. Hekk qed issir, f'daqqa waħda saret il-cat lady. Imma per excellence. Catwoman iżvilupp. Ma nadifa d-darti. Le, ma dlek minn inti nadifa, ma nimmaġina ki kollok tliet oħra, per eżempju. Kun istanka xra. Lajk kollok id-dar, ġivin, immaġina. Dili qed tibni, mhux qed tibni inti le. Qed nibnija mal-bajs mela minn tixtara l-kalli. Bil-blokki, Bil-blokki tal-kompo. Il-pjanċi fuq dara. Wara xogħol, laqas tent tal-bajgrafo. Laqas tent tal-bajgrafo. Ismani, stenna. Taf li mhux tent tal-bajgrafo. Ġib il-kamera. Titkellmux f'daqqa. Ħanajdlek għala. Joqgħod jinkini, all right? Jien nista' nġorr l-speakers. Bdiet takkuna daqshekk. Neħħieħ. Neħħieħ, faċli. Għandu punt. Neħħieħ. Bilmur, bilmur, tikkalmaw, nikkalmaw. Neħħieħ. Tikkalmaw, bħal nitkellmu fuq id-dar. Ma tistax neħiżarbu, mhux hemm. Ora, ora, kasmaluq, kasmaluq. Il-bilaħ neħħietu żarbu għax kellha tuġa klaksa. Alla ċa neħħieħ biex ġwar il-mikrofon. Bilmur, bidna ma taqbiż lek xawbilita. Ora ma taqbiż lek xaw, bilmur. Mela, Andreana. Tad-dar, tkellmu fuq id-dar. Eħe, jiena u l-boyfriend tiegħi qed nibnu dar, għaw, mux dar, mezzonet u penthouse, ovvjament, trid il-finanzi u bil-mod il-mod qed nibnuha, id-dar ikbar mid-dar li għandi issa, ġifieri naħseb jiena once li nimmuvja naħseb l-għada ndaħħal xi qattus ieħor. U għandek xi deadline hekk jew. Le m'għandix, m'għandix, m'għandix deadline. Sewwa tagħmel. Meta jippermettu l-finanzi hu. Imma għax inkella jekk ikollok deadline ta' donazzjonijiet għalix ġemplu fuq tiegħu min-number għan. Ejja, tiegħu min-number. Biex istuwa l-finanzi. Mela, ħa nilabu l-fanal, malaj malaj, l-logħba tal-fanal, ħud li waħda il-fanal tal-verità. Ija, ara, għaniex bol. Tija, tija, tija. Eli, mela. Kemm ħelwa di. L-ewwel bewsa tiegħi kienet meta Kelli xie 35. Kelli le, kelli 16. Lejna domt, kollox domt. Għax jinstennejt, tajjeb. Meta tistenna? Però, l-ewel bewsa kelli, jimbalxet jaraħ il-television. Kelli 16, kont Ace of Clubs. Issa smadu ġem, ġifri mġed namer reklam. Ekk, importanti, ħabba l-autorita. L-ewel bewsa ta' vera t-nitkelmu, jes? Muxek. U taf kif ħassejtni u. U kelli sħabi kolla, ovvijament, ġa kien, għaw, Games Room, sħabi kolla kullħat kien ġata l-ewel bowsa ta' xi 12 u jien Andreana għadni ma biss boj. Nafuh il-dan aħna. Ela ma tafux. Mhux kemm kelli boj. Għajdinna x'ismu. Le, ma tarax. Melini jaqtaħħa. Tajjeb, mela. Ħalli naraw għal-Melini x'għandna. Fuq Andreana maw. Attenta, intenta. Fuq Andreana ekku. Fuq Andreana, hi. Nara qtwieta. L-aktar ħaġa li ma naqbilx ma' Andreana hija fuq. Tajba di. Illallu, kif il-qasnijem, liktar ħagġa ma naqbilx. Għattilkom, da tal-verita. Fuq le, għax naqra. Ħanajd l-ekzom. Diffiċli, fuq xiex ma naqblux. Mem xi ħaġa li. Zom, ħana. Issa ta' jispiċa, issa taqta. U najdu fuq dik ma naqblux, fuq dik ma naqblux. U le, weja, fuq xiex ma naqblux. Ilħa aħsiba. Ħanajd l-ek, viva. Għandi wahda. Eh. Ara. Nux is-sweter. Nispera li ma jħu ħatta liħ. Attenta. Imma jiena l-unika boyfriend. Le. Le? Le. Ma tajdix? Ma tajdix. Mela tajdix. Ħalli fuqo. Kienħa kollu skup. L-unika boyfriend li niffansja jiena.
tajjeb, kieku ikolli najf gustus, tajjeb, tandrana, u għalli għanda bħalissa. Boyfriend favorit taħħa, taħmija. Boyfriend favorit tijaj. Loħrajn il-our taste in men, mish l-istess. Mux Halloween jo Halloween. Le, zon, min iġat najt li mux Halloween jo Halloween. Ma naqblux fit-taste tal-ġuventur. Emme kiva, ma naqblux. Għaxi jena nir-raġuna. Tajjeb, jena voglja spiċajt mimma l-boyfriend spa tal-passat. Kolla kellom xaħġa speċjali. Eżatt, ma jena tajt li daku. Issa di, dali għandi issa li ovvjament u għarraġel li xitli ta' ta' kella ġifri. L-immaġna għan bħelwa. Taraf, ma taraf, tazel issa bif kullħat. Support bħelwa. Għan imxin naħal oħra. Mux vera. Vini? Għara għara dal-program għarri t-inġellet il-ħat, importanti. Semġi jatra fjed jazaj. Jasra. Jistra. Vini, vini. Nishtiq nara lill-Adriana, msakra fil-lift ma. Ma menti xtiq tara msakra fil-lift ta' sibtek. Oh, mima. Jista' jkun xi ħadd famuż, ta'? Jista' jkun xi ħadd li forsi m'għandix segrazzja miegħu jew ma. Ula dik kulħadd joġoba. Astef ma' mita. Ma xi cockroach. L-ħakem beskina. Le, ma xi ħadd li jkollha konversazzjoni tajba miegħu naħseb. Ma' min inti kieku Adriana tixtieq tissakkar fil-lim. Għax, jo xi ħadd fil-muska. Jista' jkun xi ħadd barra. Jiena hawnhekk jekk nissakkar ma' wieħed minn daw, ma niddejjaqx għax ma' tlieta nsib x'ngħid. Fint? Pero jina, jien jekk nissakkar fil-lift, I am no fun, ne? Għax nkun qed nippenikja u darba sakkart fil-lift jien u l-panic light. U ta' kittib li kien bej żewġ floors taf li jint għandek il-bib, il-konkrit u l-bib. U għahilna fil-konkrit u Andreana tal-hero, ħana ħorġokin, kelli ħabib oħra, ħana ħorġokin għattilaqbat u ġitni saħħa ta' ma' nafx fej. U ftaħtu ma' nara l-konkrit. Għandek issu xis panic jgħajt. Għax ħana kena esperienza u kol. Mela, ħana kena esperienza jenu jint fuq aeroplan. Nċerġajna din fl-istess aeroplan u s-sakkarna ti bovda l-aeroplan. Meta domtu biex ġejna. Meta domna biex ġejna u sibna ċparu bżajt. Għanda vizzju, għek, għanda vizzju għaraj għadaw l-esperienza. Karlo, sejja ħana. Mana u għura l-ekx ti s-sakkar posti jħor. Karlo, li ma tatekx flus. Għalfej, għalfej. Xej. Mela, di fuq għek, damma. Għajma ħej. Yes! Possibli bis-serja. Frankat, Adriana. Mela, kif jistajku? L-aktar gidba kbira li gdift kienet. Ulla. Inti appostata minnum daffari. Ne, mux jien inti appostata. Ara, il-fanal tal-verità. Illa, jisli t-sata. Trit najdu xaġa fuq Carlos issa. Le, sekonda. U il-gideb. Le, sekonda. Ejja, najdu xaġa fuq il-gideb. Carlos, fejnijat? Ma xaġa. Wasalt minuti, wasalt. U kun għadu. Ma mux bil fors. Edin traffiku, ek. L-akbar, gidba li gdibt. Illa, jiskem mi diffiċ li di. Jek ma tajċinti? Le, jena, jirfem, gidba. Forsi meta tħadkun fil-ħin. Le, ma gidba dikka, le, l-umma għasib għabbotiret inċem. Tal-ħin ja xaħġa. Tal-ħin ja problema kbira. Jena, ħeja, xina, nifon laħma kollox, fdaqqa u dejem, ma laħma xej, għal dejem jattaq xej tal. Pero il-laj, sestra, le, jen, fil-passat kelli lok li nkun kreattiv fil-stejjer li najt. Ma xiet fajla, per eżempju. Ma xiet fajla, per eżempju. Imma xiet, ma mux apposta, għax ikoll, imma jek tajdi li gbar wahda, nestan ma niftakar. Ti tajdi li kina? Eħe, taf xu wahda, jent? Ej, ħana raw. Lele, nafħafna jina. Fuq, imma minn ebin, selli la minna unneka, lebigel. Illi lebigel tikt bila ħafna jinti. Fuq il-ħin. Le, mux fuq il-ħin bis, tajdi la xistorja li ma tkunx vera. Eħe, dik ija, dik. Uġġala temmen. Ma dik għal-baz. Jow fuq xaħat, jow. Le, ma sekod, għax ebigel temmen kol. Allora, għallora baċi storja vera ridikola un possibili ta' U għabbi tibda ta' millu, insomma, l-istoria, ma... Ej, din vinta ħafna. Mela, intoma li, talmu, komisċol tal-li, ma bħalissa tkun rilassati. Xtamlu, xtaw għasati ta' u koll anka li Rachel di? Ara, jiena soltu, il-soltu. Kallu, għabilkom. Le, mux Il-soltu jiena s-sajf inkun vera rilassata. Imma taħdmu għax xitwa jew ma tagħmlu xejn. Taħdem ftit tipprepara għal imma mhux pereżempju f'Lulju. Tibda tipprepara f'nofsa wissu mhux f'Settembru. Tieħu break. Imma issa dal-waqt tibda tipprepara. Imma żgur, imma dis-sena għadni ma kellix day off għax ħlif meetings fuq il-programm. U għandna proġett tal-miliet ukoll. Jienu mela. U fil-memorja kif inti tiftakar? Iva, memoria mux ħażin. Għandi loba tal-memoria li. Tlaqna wara il-bank ta' tiċe, tal-allima, mela għandi storja ħelwa, ok? Bħallis n-incomprehension di. Iti t-wiġa, pejn, t-satina, mela. Għandi storja ħelwa u f-minuta ħanaqra l-ek l-istoria, un-bat għandi l-mistoqsijiet relatati
ma din l-istorja. Għorret, lefdaw tajba ta. Importanti tuġib li mqartli, teja. Għallam luwa faċli. Nirbax xaħġa. Mela, mela, bil-regal. Mela. Xaħġa. U bħat ituk il-flus liħriċ tal-jom. Mela, l-istorja, jek taqta kifat l-klieta għanna regal, ovvjament, għal-Andriana u koll. Il-minuta titlaq propju issa, tlaqna. Mauro, dan is-sajf qed igawdih u qed imur il-baħar. Fil-fatt m'ilux ħafna li jmur il-baħar biex jieħu ftit żgħira kulur għax għalkemm is-sajf daħal sew qatt ma sab ċans imur qabel. Imma nnota li wara li xarrab xagħruf l-ilma baħar jew klorin, xagħru beda jixxotta ħafna. Bekk meta jasal id-dar l-ewwel ħaġa li qed jagħmel hija li jaħsel xagħru b'after sun shampoo biex mal-ewwel jelimina l-kimiċi tal-baħar jew tal-pool minn ġo xagħru. Il-mistoqsijiet huma dawn: Mauro ilu li beda jmur il-baħar dan is-sajf? Le, hu m'ilux. U għalfejn beda jmur il-baħar? Biex juna għakulur. U xini l-ewwel ħaġa li għamel? Il-program tiegħek nagħmlu għalhekk. Xini l-ewwel ħaġa li għamel Mauro meta jasal mill-baħar? Jaħsel xagħru. Biex l-after sun? L-after sun shampoo. Proset mawx għaliku, ekku, ettara. U ġif tlita bizzejje ten fu emmek. Għaliku kol grazzi għal Best Soler. Għandek xampu e doċċa Restit with After Sun Shampoo and doċċa li dan huwa tiegħek. Issa naqsmu ma' Melanie. Issa ngħidlek xi ħaġa. Allura għalhekk is-santini. Qatt ma rajta ixxarrab xara ġo pool jew baħar. Kemm ili nafek. Qasqat Tibza ta' tikasi. Kuri għaltinna l-ewel il-bahar ma tanċu għabit ta' Asqat ma naħseb kodni għak ximkien u rajt titkollu xarab xarek. Asqat. Ma jima tanċ no mel. Iva, li sra l-ohra, bada morna nġru. U bazni fil-bahar. Dik bis. Ma tanċ il-bahar ma tanċu għabit ta' Le, le. Mela, il-ħim vera tar. Sek, sek, fiċajna. Tant pallaw, hi, ta' Mela, le, mela, mela. Ma jina ma l-ħakċatlek. L-għawa, mela, tkellem tindbira. Unxtaqna nsemmu kol xie messaċ ta' xaħat. Iva, ma. Dazin meter, naf li kol tħobbuni naf. Imma kolli ħobbu, mela, li nsemminatkom u messaċ zaħi għall-Andriana, xtajdila? Xej, ma jina stufbenta ma ħobbu. Andriana, naħseb sejra kella ħajja interessanti u varjata. Naħseb għaddem l-ħjar periodu ta' ħajja ta' palissa, nisperet għatajra ħjar tajjeb. Stay happy. Ibqa' umli, ma nafx kif tgħidha l-mara umli u bqa' ffukata fuq il-kant għax ħaq aktar krettu milli tuha. Thank you. Brava, brava. Melanie. Andrea. X'messaġġ xi xi tgħidilha? Ħana jlek jiena Andrea ngħidilha kollox, kollox, jiġifieri taf jiena kemm inħobba, kemm inqisha, kemm importanti ħafna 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 f'ħajti. U wi taf, jiena li kieku m'għandix lila f'ħajti, għandi xi ħaġa nieqsa f'ħajti, taf. Dejjem flimkien. U inti x'tgħidilhom? Ħafna ħafna. Jiena. U għandi messaġġ minn Charmaine għax issalhom ma qrajtux qed iħossni ta' iħossni jekk li m'għandix ma Charmaine x'tgħidlek. Charmaine toqbok ħafna ma għamlet din il-metafora jew ġibitni li qalet Andrana il-ġam ta' imo il-flower x'għajduru bil-Malti. It-iq li jżomm cake hekk. Flimkien, għaxi maħna ijaj. U jina l-ġam tal-kulur. Inti l-flavor. Inti ċiħasa. Tal-kejk, ċiħasa fuq il-kejk. Ħafna. Andriana, jina nir-ringrazzjak, nukolek ħafna f-fariz biħ. Nilqa li x-xef nilu kol illi mill-ewwel. Nistan ir-ringrazzjom tal-liġi. Mela, għajdilom grazzi, għajdilom grazzi. Xej, jina tilkom biex tiġu mux biss ġifiri għax għal-konvenjenza tijaj. Grazzi tal-liġi, tu, but you are very close to my heart, all of you. Insomma, thank you, ħafna. Ma nizzaġeraw, xan. Feel the love, feel the love. Għala uptoma ħelwa u xek. U ġit ċirek spiza biex jibtoma u nsom. Għala, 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 differenti. Għala, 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 Mela, thank you. Proset, għanna u koll il-regali. Mela, xaħġa zera nil-ħast u koll. Toma ħelwa kifadna. Dar u toma proset. Kena daw il-lizbi, nal u toma ħelwa. Mela,
Ibqaw xef, ibqaw. Mela, għanna l-grazzi għal-Code Zero Hair Interpreters għanna u koll Inside Potion Leave-in Protein Spray Conditioner. Grazzi l-Code Zero, għet t-tina u koll dawin regali. Għanżu momina l-istaza kem t-ħarġi. Pizza Petrus, għazel pizza tijak, n-tu l-ek parbeg, margarita l-pollo marinara special tuna kidis, capricciosa, kwasoġoni, messicana, pepe zeperoni kidis, jow tuna, limħan għazlu. Margarita, please. Margarita għal. Andreana u għanna u koll pizza jow pasta, grazzi lill-Aroma Restaurant, għonek għaddavinja, għonek kullħatijikon, mela u għanna u koll il-friħa, grazzi lill-Poland Waters, di perfumeri. Thank you, Poland Waters. Dawnu matijak, grazzi li kontu maħna, nawgurarkom gublamenta s-sajf it-tajjeb, għanna lill-Kallus għonek. Vini, kil ta' kullħati. Ta' mux sabxeja sartjar kullinki. Eri, għafijikon. Għanna, għara, t-tikber zaqqisa. Għalix jisimma, proset. Għasna li ma tkomx basketek, t-tfaw fil-basket. Nessa niħu waqt il-reklami, bqaw maħna. Għankunu ma kom dal-waqt, bqaw